Propju bħalissa ninsab fuq lanċa fil-port il-kbir fejn qegħdin nassistu għal ħruġ ta' wieħed mill-akbar cruise liners li jidħol f'pajjiżna. Ftit nies jafu li f'dawn il-mumenti jkunu kaptana Maltin li joħorġu jew idaħlu il-cruise liners fil-port il-kbir. Fil-fatt One News bħalissa qed isegwi l-proċess fejn żewġ kaptana Maltin, il-kaptan Charles Scicluna u il-kaptan Jasmine Vassallo propju jinsabu fuq il-cruise liners fejn se jkunu qegħdin joħorġu il-barra mill-breakwater, hekk kif il-liġi internazzjonali tal-baħar tgħid li għandu jkun kaptan tal-lokal, kaptan li forsi anke irid jitkellem il-lingwa tal-pajjiż li joħroġ il-cruise liners anke skont id-daqs il-barra mill-port propju ta' dak il-pajjiż. Ma' tokki tal-5 ta' wara nofsinhar kif skedat l-MSC World Ewropa inqala mix-shore to ship fil-port il-kbir u beda jsalpa biex iħalli pajjiżna. Hawn iżda l-kaptana barranin tal-cruise liner ikollhom iċedu tmun tal-bastiment enormi u jħalluh kompletament fidejn il-kaptana lokali li jridu jkun huma li nnavikaw il-barra mill-port 50 minuti. Imbagħad fl-istess ħin il-vapur ikun għadu miexi, il-baħrin fuq il-cruise liner jibdew iħejju għall-inżul tal-kaptana lokali biex jirritornaw fuq l-art. Kif juru l-filmati tagħna appena l-cruise liner jaqbess il-breakwater, it-tugboat trekkem mal-bastiment biex tilqa' lill-kaptana Maltin e kif xogħolhom hawn ikun lest. Propju eżatt wara li niżel minn fuq il-cruise liner ħadna l-kumment tal-kaptan Charles Scicluna li jforma parti mill-koperattiva Maltija għall-piloti marittimi u spjegalna għal xiex dan iseħħ kull darba li jidħol jew joħroġ bastiment ta' dan it-tip. Bil-liġi vapuri, b'eċċezzjoni l-jottijiet u l-vapuri tal-gwerra li jkunu iktar minn gross tonnage ta' 500 irridu jieħdu pilota. Għal daqstant aħna noffru da' servizz 24/7 u li jkun hemm bżonn noħorġu ndaħlu l-vapuri kemm hawn u kemm fil-port ta' Marsa Xlokk. Scicluna żied jispjega l-proċess u li dan isir minħabba s-sigurtà tal-port. Waħda li nigwidaw il-kaptan ġewwa l-port u barra għax nafu il-perikli lokali, l-irjeħat, kurrenti, allura il-kaptan ikollu bżonn l-assistenza tagħna biex nikwidaw. U oħra hija li nipproteġu l-port. Għalfejn tgħidlek, peress li pereżempju kaptan jara min-naħa tiegħu lat kummerċjali, pereżempju kienu l-Maltem ma jkunx irid jieħu tugboat biex tassistih. U aħna nħossu biex ikun hemm ċertu safety fil-port nobbligaw li jieħu tugboat biex l-affarijiet jimxu kif suppost. Il-kaptan żied jgħidilna li għal dan ix-xogħol m'hemmx staġuni u l-istess jagħmlu anke meta l-baħar ikun imqalleb fejn f'dawn il-mumenti huma jiltaqgħu ovvjament ma' ferm aktar sfidi miż-żminijiet tal-lum.